Jimwara l-medja rrapportat dwar l-konfiskar ta' 8 klieb minn sidhom Andre Gallia. Id-Dipartiment tal-Ħarsin tal-Annimali ħabbar li l-ebda kelb mhux se jkun qed jitraqat kontra dak li bosta kummentaw fuq il-medja soċjali. Din l-aħbar ġiet wara li Gallia ġarrab diversi ġrieħi wara ġie attakkat minn żewġ klieb miżmuma minnu stess. Bil-konsegwenza li fil-mument tal-attakk u spiċċa fuq saqaf ta' karozza mimli demm iwerżaq għall-għajnuna għal ħabta ta' sija u nofs ta' 2 filgħodu. One News tkellem ma' Etienne Bartolo, uffiċjal tad-Dipartiment tal-Ħarsin tal-Annimali, li spjega aktar fid-dettall x'kienet tinvolvi l-operazzjoni. L-operazzjoni bażikament konna innadejjin ġurnata biha. Wara nofsinhar, iktar tard wara nofsinhar, morna bil-vetturi tagħna, konna armati bid-dart gun, għax konna informati li l-klieb setgħu jkunu vjolenti. Ir-riżulta li il-dart gun mużajniex, il-klieb ma kunux vjolenti, infatti riġnihom kollha bil-lix wieħed u ħallejnihom separati biex ovvjament nevitaw li jiġġieldu bejniethom. Spjega kif it-8 klieb ġew konfiskati u minn hemm istabilhom post fejn setgħu jinżammu. Il-klieb kollha jinsabu f'kundizzjoni ta' saħħa tajba, wieħed minnhom għandu kundizzjoni fil-ġilda. Kanna magħna jassistina l-vet. Ovvjament ma li ħriġna l-klieb li kienu total b'kollox ta' 8 ħadnihom ġol kennels biex ikunu ovvjament safe. Il-klieb kif forsi ħafna minn nies qegħdin jaħsbu li ħajjitraqdu ġifieri ma nqatlux. Intant bħalissa għaddejja l-awtopsja fuq wieħed mill-klieb li attakkaw lil Gallia waqt li kien magħhom barra daru, dan wara l-instab mejjed wara l-attakk fuq sidu. Gallia qed jaffaċċja akkużi fuq każ preċedenti li jmur lura għall-2020 ta' omiċidju involontarju wara li nnantu Ines Gallia ta' 95 sena inqatlet wara l ġiet attakkata minn żewġ klieb tar-razza Pitbull miżmuma mill-istess Andre Gallia.